F'sena waħda biss naqsu b'madwar 550 l-anzjani jistennew post fid-djar tal-anzjani. Fatt żvelat mis-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana meta żaret iċ-ċentru Servizz Anzjan. Ta' kuljum jidħlu medja ta' 5 applikazzjonijiet għal postijiet f'dawn it-tip ta' djar. Għalhekk toħroġ qawwija l-ħtieġa ta' miżura li tħabbret fil-baġit għal din is-sena u li s-Segretarju Parlamentari stqarret li ser tibda titwettaq minnu fih bħala proġett pilota. Anzjani li jingaġġaw live-in carers fi Djarhom se jkollhom nofs il-paga minima ta' dawn il-ħaddiema issussidjata mill-Gvern. Biex jikkwalifikaw għall-iskema, anzjani jridu jissodisfaw numru ta' kriterji. Fosthom jeħtieġ ikollhom 60 sena l fuq, iridu jkunu applikaw għal post fid-djar tal-anzjani sal-baġit li għadda u l-carers iridu jkunu ikkwalifikati. Il-proġett ser ikun pilota għal sena u mbagħad jiġi assessjat l-andament tiegħu favur aktar titjib. Dan huwa mod ieħor ta' kif nistgħu nindirizzaw il-bżonnijiet tal-anzjani fil-komunità biex kemm jista' jkun inżommu l-anzjani tagħna fil-komunitajiet rispettivi f'ambjenti li huma mdorrijin jgħixu huma. Is-sussidju tal-live-in carers huwa biss mezz wieħed kif qed tingħata għajnuna lill-anzjani biex jibqgħu fl-ambjent tagħhom. Hemm skemi ta' xogħlijiet fid-djar fejn jgħixu dawn l-anzjani, servizzi ta' għajnuna fid-djar. Hemm skemi ta' xogħlijiet fid-djar fejn jgħixu l-anzjani, servizzi ta' għajnuna fid-djar u ta' Meals on Wheels. Biex wieħed ikun jaf il-kriterji meħtieġa għal live-in carer jew anke jsib il-formula ta' applikazzjoni għandu jżur is-sit www.activeaging.gov.mt jew jagħmel kuntatt maċ-ċentru Servizz Anzjan.